Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'Għawdex ġew installati 8 AEDs stations ġodda u qed isir titjib fl-istazzjonijiet eżistenti fost il-postijiet fejn ġew installati dawn l-apparati huma fil-Ministeru għal-Għawdex fil-Venda tal-Linja fir-Rabat u fil-bajjiet ta' Ħondoq ir-Rumin ir-Ramla l-Ħamra u fix-Xlendi. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet li ġiet indirizzata mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li qal li dan kien possibbli wara li l-Ministeru firma ftehim mal-għaqda volontarja Malta Rescue Corp. Il-Ministru Camilleri tenna li l-Gvern dejjem ta' sosten u kommess li jkompli jagħti sosten tiegħu għal inizjattivi bħal dawn għal ġid ta' residenti Għawċin u tal-viżaturi. Permezz ta' arranġament bejn il-Ministeru għal-Għawdex u l-Malta Rescue Corps qegħdin ninstallaw propju numru ta' AEDs madwar il-Gżira Għawċija mod partikolari fil-postijiet l-aktar frekwentati min-nies u dan propju sabiex jekk inqala ħtieġa jekk inqala il-bżonn ikun hemm l-equipment neċessarju sabiex tkun tista' tingħata b'mod mal-ewwel għajnuna propju mill-persuni fil-viċinanzi. Il-Malta Rescue Corp se jkunu qed jieħdu ħsieb il-manutenzjoni ta' dawn l-AEDs bl-għajnuna finanzjarja tal-Ministeru għal-Għawdex u l-ippjanar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Malta Rescue Corp Etienne Mikallef tkellem dwar l-importanza dan l-apparat u spjega kif għandu jintuża. L-idea hija biex nilħqu iktar in-nies f'każ God forbid ikun hawn sudden cardiac arrest. Ta' min jgħid li kellna collaboration tajba ħafna mal-ħaddiema u anke mal-Ministeru ta' Għawdex u għedin nexxina nħu ħafna postijiet madwar il-Gżira.